Il-Partit Nazzjonalista kkumula dejn ta' madwar 34 miljun euro mindu tmexxija tal-eks kap nazzjonalista Lorenz Gonzi ħalliet il-Partit Nazzjonalista midjun ma' bosta negozjanti kbar u ma' diversi banek. L-ammont ġie żvelat minn eks uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista mal-Gazzetta Malta Today. Bil-kundizzjoni tal-anonimità, wieħed mis-sorsi ġie kwotat jgħid li d-dejn qed jagħmilha diffiċli ħafna biex il-Partit Nazzjonalista jsib nies lesti li jitlu f'karigi ewlenin fl-amministrazzjoni. Qal li kull persuna li tidħol għal kariga uffiċjali qed tirriskja li tispiċċa bejn il-basla u xrita. Dan f'każ li l-kredituri jiddeċiedu li jafsu kontra l-Partit Nazzjonalista. Mod partikolari spjega li l-liġi tal-finanzjament tal-partiti titfa' piż kbir fuq it-teżorir tal-partit. Dan għax f'każ ta' ksur hemm sanzjonijiet fuq it-teżorir. 3 snin ilu l-Partit Nazzjonalista baqa' ma ċaħadx li kellu dejn ta' 25 miljun euro. Fil-programm Insights il-ħadd li għadda l-eks Segretarju Ġenerali Clyde Pooley ikkonferma li l-Partit Nazzjonalista għandu miljuni kbar ta' euro f'dejn. Nista' ngħidlek illi d-dejn huwa kbir huwa ta' miljuni kbar u hemm interessi għax dux diklar l-interessi ta' mijiet ta' eluf fis-sena. Mela allura dak id-dejn jew aħjar dawk l-interessi huma mażra ma saqajt. Ġifieri ma tiċħadx li l-PN għandu dejn ta' 25 miljun. Għandu dejn ta' miljuni kbar. L-eks uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista żvela li l-kontijiet ta' kull xahar li ġew ippreżentati lill-uffiċjali tal-partit juru li matul l-aħħar snin id-dejn telal madwar 34 miljun euro. Il-Gazzetta żdettajt li dan l-ammont ġie konfermat minn sors ieħor li m'għandux jimmilita fil-partit, iżda huwa informat bis-sitwazzjoni finanzjarja. Dan l-istess sors żied jiżvela li matul is-sena li għaddiet biss il-Midja Nazzjonalista tilfet 2 miljun euro u l-partit ma kienx fqagħda jwarrab flus biżżejjed biex ħallas iċ-ċedoli. Iż-żewġ sorsi tafu l-ħtija ta' dan id-dejn fuq l-amministrazzjoni ta' Gonzi bejn l-2004 u l-2012 u ż-żewġ segretarji ġenerali kellu Joe Saliba u Paolo Borċ Olivier. Huma żidu jgħidu li l-problema mhix biss id-dejn, iżda wkoll il-programmi ta' finanzjament li ammontaw għal miet ta' eluf ta' euro. Ingħad li fl-aħħar ftit snin dawn tħallsu iżda d-dejn baqa' għoli u l-isfida l-kbira hi kif se jsibu l-flus biex il-partit jibqa' d-dejn. L-eks uffiċjali tal-partit żidu jgħidu li d-dejn li l-Partit Nazzjonalista għandu man-negozjanti l-kbar qiegħed iżommu ostaġġ u din is-sena sitwazzjoni staqbad tiġri warajh anke kollu kap ġdid. Huma kellhom ukoll kliem iebes fil-konfront ta' deputati nazzjonalisti li huma mkabbrin bihom infushom. Nies li fi kliemhom se jaqbu biċċa u ġieħ ta' ras kbira għal kull kap li jista' jiġi wara delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.